It-tnejn filgħaxija jintlaħaq il-qofol tal-Festi tal-Indipendenza bid-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Net News tkellem mas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino li għamel l-appell tiegħu biex in-nies ikunu parti mill-bidla li verament għandu bżonn pajjiżna u jattendu għal din l-attività. L-appell tagħna huwa biex bħalma n-nies ikkonkorrew u attendew l-attivitajiet li organizzajna sa issa tal-indipendenza anke għada daw kollha li jixtuq jisimgħu l-messaġġ tal-bidla jnaqdu magħna wkoll fuq il-fosos tal-Furjana u jekk mhux possibbli jkunu hawn magħna preżentament jarawna fuq television, fuq Facebook u l-medja l-oħra kollha. Michael Piccinino saħaq li dawn il-festi tal-indipendenza għandhom iwasslu messaġġ ċar biex kull wieħed waħda minnha ikun parti mill-bidla li għandu bżonn il-pajjiż ħalli Malta u għawdex tagħna ma jibqgħux għaddejjin fir-rotta ħażina li qabdu minħabba l-politika żbaljata tal-Gvern Laburista. U għalhekk li kulħadd hu mistieden biex jirreġistra ħalli tnejn ikun preżenti għall-attività li se ssir fuq il-fosos tal-Furjana fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech mistenni wassal messaġġ ta' tama għal pajjiżna biex dan jerġa' jaqbad it-triq it-tajba. Ħalli bekk igawdi kull wieħed u waħda minna, tenna Michael Piccinino. Net News tkellem ukoll mas-Segretarju Eżekuttiv Organizzattiv tal-Partit Nazzjonalista Rudolf Marmara li spjega l-aħħar preparamenti li qed isiru għall-attività ta' tnejn. Issa wasalna fl-aħħar fażi tal-preparamenti biex għadha jkollna l-aħħar attività tal-eluq tal-Festi tal-Indipendenza fejn se nagħlqu bħalma dejjem nagħmlu diskors mill-kap Dr. Bernard Grech. Inħeġġukom ta' attendu fadlinna xi postijiet, bukjaw online jew kuntattjaw id-dar ċentrali nkunu nistgħu nżommukom post tal-għada. Xerowna De Bono, Net News.